Mela, nilqaw magħna lill-ewwel kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista, is-Sur Raymond Buġejja. Nilqaw magħna. Grazie per l-invito. Kien program. Grazie. Għandna 25 minuta, għandna ħafna domandi u se nibdew il-domandi minn issa. Sur Buġejja, għada, min se jkun il-kap tal-Partit Nazzjonalista? Ma nafx ngħidlek, l-importanti li jerbaħ il-partit. Jekk għadha terbaħ inti u ssir kap tal-Partit Nazzjonalista, lil min tibgħat l-ewwel SMS. Il-campaign team. Il-campaign team? Kollu ġifieri, tibgħat l-ewwel wieħed kollettiv. Huwa team, huwa team. F'intervista inti qed li qabel l-aħħar elezzjoni ntqajt mal-Prim Ministru u ntqajt ukoll mal-kap tal-Oppożizzjoni. Ma nafx kien hemm minn fehm li inti kont qed taħseb hekk toħroġ mal-Lejber jew mal-Partit Nazzjonalista. Jiena ntqajt ukoll mal-President Tabela, ma kontx qed naħseb insir President tar-Repubblika. Mort nintaqa' ma kontx naf li tqajt. Mort nintaqa' mal-President tar-Repubblika, mal-Prim Ministru u mal-Leader tal-Oppożizzjoni. Persuna tiġi barra minn Malta u bassiba tidħol fil-politika għandha tmur tara l-kapijiet istituzzjonali u politiċi. Ġivi ma diskutejx bi għak toħroġ mal-Lejber. Diskutejt il-pjanijiet tagħhom u biex inkun naf kull wieħed minnhom x'għandu bħala pjan. Issa inti meta tqajna miegħek skoprejna li inti l-ewwel darba li votajtux. Eżatt. L-ewwel darba. Tlaq ta' 21 ma kienx hemm ċans nivvota, daqsxejn diffiċli minn pajjiżi bħala Hong Kong jew Buenos Aires tivvota, allura kienet l-ewwel darba. U ivvotajt il-Partit Nazzjonalista? Ivvotajt il-Partit Nazzjonalista. Kont komdu tivvota il-Partit Nazzjonalista? Iva. Ok, hawnhekk għandna filmat illi jidher il-filmat bħalissa, filmat, jekk nistgħu narawh, tal-Indipendenza. Mela, hekk il-filmat. U f'dan il-filmat, hekk qed taraw f'dak iċ-ċirku hemm dak il-scout. Dak il-scout huwa is-Sur Rej Buġejja, Rej. Rej illi inqabad propju f'dak il-filmat dikinhar tal-Indipendenza fejn Borġ Olivier. Qed narġgħu forsi naraw daqsxejn hawnhekk. U hemm qed naraw lir-Rej hemmhekk ewwa dak huwa Rej. U xejn. Xi tħoss hekk meta tiftakar? Kontribut żgħir imma mhux se ninsih qatt. Kontribut żgħir imma verament mument. Xkont qed tagħmel kont scout? Kienu ġabru numru ta' Boy Scouts minn Malta Għawdex, konna kifatlek kontribut żgħir, niftħu l-bibin, affarijiet hekk. Però kien hemm ukoll mument fej George Borġ Olivier kixef il-plakka li hemm fuq il-Palazz il-Belt li għajdaw il-poplu ta' dawk żejjer fra l-indipendenza. Kienet mottija bil-bandiera Maltija u meta waqgħet il-bandiera Maltija għax kixef il-plakka ġbarta jien. Issallum jiena nħobb ngħid ġejt lura minn dak il-Boy Scout biex ngħin niġbor il-bandiera tal-Partit Nazzjonalista. Inti għex għal 93 sena. Inti għex għal 93 sena barra minn Malta. Kif tista' tmexxi pajjiż? Għax naturalment, l-partit? 38 sena. Xiex? 38 sena, ok. Tista' tmexxi l-partit u eventualment kien ser Prim Ministru l-pajjiż, meta dal-pajjiż ma tafux għax mexx ġofieħ. Jiena naf sitt pajjiżi differenti, sitt kulturi differenti, dejjem smajt lin-nies u pajjiż huwa pajjiż magħmul mill-poplu, magħmul mill-problemi, magħmul mill-pjanijiet tal-gvern, il-politika ta' Malta segwejta. Jiena wieħed minn 12 tfal għandi ħafna nepotijiet, it's a very close family, u segwejt il-ħajja Maltija through my family. Jiġifieri jekk naħduha fil-kamp tal-business, jekk CEO imur minn kumpanija għall-oħra jista' ma jafix il-kumpanija imma jġib l-esperjenza tiegħu u japplikhom fl-ambjent il-ġdid. Jekk għadha inti ma tlaqta 21 ukoll, jiġifieri ma tlaqx ta' tarbija. Ekk. Jekk għadha ma tkunx elett kap tal-partit, lest tagħti kontribut il-partit xogħol? Assolutament iva, assolutament iva. Diġà saqsejt diġà provajt nagħti kontribut meta saqsejt għall-financial statements li nifhem li ma tawhomlix bħal ma tawhomx nimmaġan il-kandidati l-oħra biex nibda nistudja l-financial statements. U dan qabel ma kont naf li se nġib il-firm għan-nomina, ġifieri x-xewqa l-nejn il-partit qiegħda hemm. U kont diġà involut mal-partit tliet snin ilu. Mit-2010 kont fl-Aza, ġifieri lajnuna lej il-partit hemm qiegħda. Inti dħalt
issa fil-politika, speċi ma tlajċ skaluna skaluna, u mill-ewwel titisser kap, speċi ma taħsibx tista' tingħat li tippreżuntuż. Kod, m'hemmx l-ebda preżunzjoni, jien qed noffri s-servizzi tiegħi, l-għażla jagħmluha għall-kunsilliera, l-ebda preżunzjoni assolutament. L-isteps tal-ħajja tlajthom band oħra, però l-esperjenza hemm qiegħda, l-maturità hemm qiegħda. U jidir li illi kieku ġejta 30 sena kont nagħmel l-isteps. L-isteps għamiltom fil-ħajja. Mela l-maturità u l-esperjenza mqiegħda u dak li qed noffri u l-atlajt it-taraġġ issa qiegħed taw fuq bil-fors illi s-servizzi tiegħi għandi noffrihom hawn fuq. Il-PN qala tkaxkira fl-elezzjoni. Għaliex? Hemm numru ta' raġunijiet rebaħ ukoll il-Partit Laburista b'prodott ġdid, bl-innovazzjoni, b'messaġġ ġdid, mewġa ta' tibdila, kampanja Obama style, u aħna minna forsi l-oppost fis-sens ta' jidhirli l-kampanja kienet daqsxejn negattiva, konninna fil-gvern, imbedu ħafna nies mill-partit, kien hemm numru ta' raġunijiet. Kont anticipa dan ir-riżultat hekk dak distaq. It-telfa kont qed nassumiha, forsi mhux id-distaq li kien hemm. Issa in-nazzjonalisti jgħidu li l-gvern tal-PN ma ħax ħsiebhom. U ma qdihomx. U l-laboristi jgħidu illi ma kienx hemm il-gvern tagħhom u dewx laqas. Speċi min għandu raġun? Di tal-qadi jiena jidhirlu wkoll li għandna immaturità u ftit bħala poplu u bħala politika. John F. Kennedy qal ask not what your country can do for you. Mela di tal-qadi ma qdinix li oħor forsi hija ħaġa li għandna bżonn bħala poplu nimmaturaw ftit. Probabbilment kien hemm element ta' tnejn, il-messaġġ tal-elezzjoni jidher illi direzzjoni hija li ma nqedix ċertu settur tal-poplu. Però nixtieq nissottolinja illi il-gvern għalija għamel riżultat eċċellenti dak li ngħidlu jien makro u forsi tilef mikro, tilef hawn isfel. Semmi li żewġ affarijiet tajbin fl-opinjoni tiegħek li għamel il-gvern ta' Joseph Muscat u tnejn ma qbilx magħhom. L-istieden lil-Dr. Gonzi għal-jum il-Helsin u li sottoskriva l-budget tal-gvern li kien hemm qabel. U tnejn li ma qbilx magħhom? Forsi l-speech tal-President, il-fatt tad-deroga tal-kodiċi tal-etika ta' xi ħadd li jaħdem fil-gvern huma żewġ eżempji. Inti taqbel li l-Partit Nazzjonalista rrifjuta li jieħu sehem fil-Kumitat għat-Tkabbir Ekonomiku? Jiena il-politika inklużiva, kollaborattiva, kostruttiva u anki propositiva nemmen fija, nemmen fil-maturità politika, però hemm rwol ta' gvern u hemm rwol ta' oppożizzjoni. Ir-rwol tal-oppożizzjoni huwa ta' skrutinju, huwa rwol kostituzzjonali u jidhirli li mentri għandna ngħinu il-gvern biex iġib dak il-ġid kollu li l-poplu tagħna jixraqlu, għandu rwol xi żvolġi e allura ma jistax ikun parti mill-operat tal-gvern għax inkella ma jistax jiskrutinja lilu nnifsu. Ma hu kien missieden biex jagħti kontribut dan il-kontribut. Il-kontribut jista' jingħata fil-Parlament, jekk il-gvern jipproponi xi ħaġa fil-Parlament. Ma jrid jaqbdu l-esperjenza f'dar każ ta' Tonio Fenek u jużawha għall-pajjiż. Però l-esperjenza li jgħid liha u taqbel miegħu. L-esperjenza tista' tingħata fil-Parlament, tiġi proposti ċertu affarijiet fil-Parlament u l-oppożizzjoni tagħti l-kontribut min għatlek oppożizzjoni kostruttiva. Mela tagħti u anki propositiva. Però l-operat tal-gvern u l-operat tal-gvern u l-operat tal-oppożizzjoni u l-operat tal-oppożizzjoni. Hemm bżonn għad-demokrazija li jkun hemm żewġ ruoli distinti. Il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel qed jikkritika ħafna il-ħatriet ta' chairman ta' nies fil-bordijiet, eċċetera. Żewġ domandi, l-ewwel nett. Il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern mhux hekk għamel għażel nies element u ma tifhimix din inti illi il-gvern jażel in-nies illi jafda. Element li gvern jażel nies ta'